Qed ngħixu fi żminijiet imqalba, perikolużi iżda eċitanti fejn issa l-kodba għandhom pis storiku huma wkoll żminijiet eċitanti u interessanti għall-kodba. Stqarr dan Mark Camilleri, President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, f'diskors li fetaħ is-serata tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Camilleri spjega kif fi żminijiet tal-lum il-letteratura għandha tibqa' ħielsa u dan il-premju sar ferm iktar prestiġjuż, speċjalment meta wieħed iqis il-mewġa ta' valuri li jitwildu jew jinbidlu kuljum li dak li jkun forsi ma jarax jiżvolġi quddiem għajnejh. Trevor Zara rebaħ il-premju tan-novelli bil-Maltu bl-Ingliż bil-ktieb Vespri. Fil-kategorija tal-kodba tat-traduzzjoni rebaħ Edmund Tewma bil-ktieb Il-Jieli l-Arbin. Għal-kodba dwar riċerka ta' natura ġenerali rebaħ Gerald Buġeja bil-ktieb Antonio Shortino The Lost Album. Nadja Mifsud b'Kantunir il-Bot kienet ir-rebbieħa tal-kategorija Poeżiji bil-Malti u bl-Ingliż. Għar-romanzi bl-Ingliż u bil-Malti rebaħ l-awtur Alex Vella Trojan. U fl-aħħar, għall-ewwel darba kien hemm żewġ rebbieħa fil-kategorija ta' riċerka storjografika, Keith Xeberas b'Karovaggio ta' Mattia Preti, Baroque Painting in Malta, u Paul George Pisani b'The Battle of Lepanto 7 October 1571, an unpublished hospitalier account. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru Evarist Bartolo li qal li gżejjer ċkejknin bħal-tagħna fejn ħafna mill-kodba huma impurtati iridu nkunu ferm iktar kapaċi nesprimu l-identità tagħna. Fakkar kif il-produzzjoni letterarja lokali mhix sempliċement prodott ieħor, imma infrastruttur intellettwali importanti fejn aħna nkunu dak li aħna. Kien hemm 6 kategoriji tul is-serata mżewqa b'talent li ma bħalu li permezz ta' stejjer differenti qed ifehmu lill poplu dwar ġenerazzjonijiet differenti.